tadin jablaġi Inti rajtajjeb tirani f'maratonja bil-bsewa għadis Għawnet għawini b'dak ikel tas-sema Waħadni ma jibnek l-aziz. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej. Inti t-triq li twassalna ant il-Missier Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġejt Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fejk Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, il-providenza tiegħek tqassam kollox bordni li qatt ma jinkiser. Fiċċo kontana nitolbuk biex tbiet minna kull ħsara u tagħtina kull mawta fejda għalina bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ oħtna Ġina Xkembri. Qari it-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Għażiż, ftakar f'Ġesu Kristu li qam mill-imwiet, li hu min-nisel ta' David, skont l-Evanġelju li ħabbart jien. Għalih jien qiegħed imbagħti sal-irbit tal-ktajjen bħalli kieku għamilt xi delitt. Imma l-kelma ta' Alla mhijiex marbuta, għalhekk kollox nieħu bis-sabar għall-imħabba ta' dawk li Alla għażel biex huma wkoll jiksbu s-salvazzjoni li hi ta' glorja għal dejjem fi Kristu Ġesu. Din hi kelma ta' min joqgħod fuqha. Jekk aħna mittna miegħu għad ngħixu miegħu wkoll. Jekk insofru bis-sabar għad insaltnu miegħu wkoll. Jekk niċħduh jiċħadna hu wkoll. Jekk nonqsu mill-kelma li tajna u jibqa' jżomm kelmtu għax hu ma jistax iqarraq bih innifsu. F'dan fakkarhom u ddibhom sewwa quddiem Alla li ma joqogħdux jintilfu fi kwistjonijiet dwar kliem li ma jiswa għal xejn, ħlief biex jagħmel il-ħsara lil min jisimgħu. Għamel mill-aħjar biex iġġib ruħek quddiem Alla bħala bniedem li għadda mill-prova, bħala ħaddiem li m'għandux minn xiex jistħi li jxandar bir-reqqa il-kelma tal-verità, il-kelma tal-Mulej. Triqatek Mulej għarrafni. Triqatek Mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Triqatek Mulej għarrafni. Tajjeb u sewwa l-Mulej, għalhekk juri triqtu lil-ħatja, imexxi lill-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lil-fqajrin it-triq tiegħu. Triqatek Mulej għarrafni. Il-modijiet tal-Mulej kollha tieba u fedeltà għal min iħares il-patt u l-liġijiet tiegħu. Mitħla l-Mulej ta' dawk li jibżgħu minnu lilhom jarraf il-patt tiegħu. Triqatek Mulej għarrafni. Alleluja, alleluja, alleluja.
is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwa lil-ħajja permezz tal-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien wieħed mill-kittieba resaq fuq Ġesu u staqsih: liema wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel? Ġesu jieġbu: l-ewwel wieħed huwa dan: isma' Iżrael, il-mulej Alla tagħna, mulej wieħed hu. U int għandek tħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni hu dan: ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Qallu l-kittieb: sewwa qiegħed tgħid Mgħallem, għandek raġun tgħid li wieħed hemm u li ma hemmx ieħor ħliefu? Iva, li tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha u tħobb lil għajrek bħalek innifsek huwa aqwa minn kull sagrifiċċju tal-ħruq u mis-sagrifiċċji kollha. Ġesu meta rah kemm kien wieġeb bil-għaqal qallu: m'intix il-bogħod mis-saltna ta' Alla. U ħadd ma kellu l-ħila jistaqsih iżjed. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb il-kol kemm aħna xi darba jew oħra nnotajna lit-tfal, forsi tfal tagħna jew tfal ta' tfal tagħna jew tfal li jiġu minna u xekk. It-tfal kemm jagħmlu mistoqsijiet u xekk ikun għadhom jiskopru d-dinja u allura jagħmlu ħafna mistoqsijiet it-tfal. Meta nikbru, aħna wkoll kunu nagħmlu mistoqsijiet ta' tfal li konna, ma bad meta nikbru l-mistoqsijiet jonqsu. Però ma jfissirx li ma jkunx fadlilna mistoqsijiet. Eżis ħuti fil-ħajja hemm ħafna mistoqsijiet li kultant mhux faċli insibu tweġiba għalihom u xekk. Mela mistoqsijiet meta nikbru jonqsu fl-ammont fin-numru ħanejtek, però jiżdiedu fl-intensità. Waħda forsi mill-mistoqsijiet il-kbar tal-ħajja li rridu jew ma rridux illum jew għada rridu naffrontawha eżis ħutija: x'inhu l-iktar importanti fil-ħajja u xekk. X'inhi l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja u x'inhuma l-iktar affarijiet importanti tal-ħajja eżis ħuti. Ovvjament din mistoqsija li b'xi mod jew ieħor kull bniedem jagħmilha għax minnha jiddependi l-mod kif ngħixu. Alla ħares jiena npoġġi fl-ewwel post f'ħajti dak li mhux suppost ikun fl-ewwel post għax nisbalja kollox, mhux hekk? Allura x'inhi l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja? Knieqfu nitkellmu ftit bejnietna hekk. Żgur li wara ftit naqblu li forsi l-iktar ħaġa li nixtiequ hija li nkunu ferħanejn. U x'hekk eżis ħuti, naħseb jiena x'jiswa li tkun l-iktar bniedem sinjur fid-dinja ma tkunx ferħan, ma tkunx kuntent u x'hekk. Imma mbagħad tiġi mistoqsija oħra magħha u x'hekk għax l-ewwel nett li nkunu ferħanin dejjem ma jistax ikun menti aħna f'din id-dinja. Il-ferħ ħafna drabi huwa marbut mal-esperjenzi tal-ħajja u li jiġi kollox sabiħ fil-ħajja li jagħmilna ferħanin ma jistax ikun. Allura min jippretendi li jkun dejjem ferħan fil-ħajja se jkun diżappuntat mill-ħajja u x'hekk. Però nixtiequ li nkunu ferħanin jew forsi knieqfu nirriflettu ftit iktar fil-fond, nixtiequ l-paċi tal-qalb. Il-paċi tal-qalb, il-ferħ ma jistax ikunna dejjem. Il-paċi tal-qalb jista' jkunna dejjem. Għax anki jekk ħan ngħidu eżempju jmutlek xi ħadd tagħżis għalik. Tista' inti tkun imnikket għax tlift xi ħadd tagħżis għalik, ma fl-istess ħin ikollok il-paċi tal-qalb. Inti tħossok fil-paċi għax taf li l-dil persuna ħabbejta tajta dak kollu li stajt, għamilt magħha kemm stajt, għandek fiduċja f'Alla li Alla jagħti l-ħajja ta' dejjem lil dil persuna u x'hekk. U allura jkollok xorta ċerta paċi tal-qalb u x'hekk eżis ħuti. Imma dil paċi tal-qalb jew dan il-ferħ u x'hekk fejn ħansibuh.
Jekk tajtu każ tal-Vanġelu tal-lum, Ġesu jagħtina tweġiba. Li ma wieħed fost il-kmandamenti kollha u l-ewwel, xi ġifieri l-ewwel kmandament? Xi ġifieri l-iktar kmandament importanti? Ifisser l-iktar ħaġa importanti tal-ħajja. U Ġesu taħ it-tweġiba. Ħobb il-mulej Alla tiegħek mulej wieħed u tafu xi tfisseru? Rridu nqogħdu attenti li fl-ewwel post f'ħajjitna ma npoġġux xi ħaġa oħra jew xi ħadd ieħor għax inkunu qlibna kollox ta' taħt fuq. U min fl-ewwel post f'ħajtu jpoġġi lil xi ħadd ta' din id-dinja jew xi ħaġa din id-dinja ma jistax ikollu paċi f'qalbu. Ma jistax ikollu l-ferħ. Għax l-affarijiet tad-dinja ma jistgħux jagħtuna l-ferħ veru, ma jistgħux jagħtuna l-paċi tal-qalb eżiskuti. Mena mulej wieħed hu, Alla wieħed hemm. Int għandek tħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni dan, ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Ġesu x'tana ġdejt f'dan li qed jgħid hawnhekk eżiskuti, tafu x'tana ġdejt? Li dawn iż-żewġ kmandamenti ħanidilhom hekk li jinsabu t-tnejn fit-Testament il-Qadim. Il-Testament anki l-liġi tal-Alla l-10 kmandamenti. L-ewwel tlieta jirrigwardaw ir-relazzjoni tagħna mal-Alla. U x'hekk l-ewwel parti il-kmandament tal-kmandament il-kbir. U l-aħħar 7 jirrigwardaw ir-relazzjonijiet tagħna flimkien. Imma fit-Testament il-Qadim eżiskuti, ir-relazzjoni tal-bniedem mal-Alla jew aħjar l-esperjenza tal-fidi kienet tikkonċerna l-imħabba tiegħi u tagħna lejn Alla. Pero ma tantx kienet ċara l-mħabba tagħna lejn il-proxmu, qisu l-fidi tfisser l-imħabba tiegħi u tagħna lejn Alla. Pero l-imħabba tal-proxmu xi ħaġa tajba, pero m'għandix taqsam mal-fidi fit-Testament il-Qadim. Ġesu kemm għamilhom differenti, Ġesu jaqgħadhom flimkien bħala żewġ tuċuħ tal-istess munita. Ma Ġesu x'qed jgħidilna? Trid tkun kuntent fil-ħajja. Trid ikollok il-paċi ta' qalbek. Trid gawdi l-ferħ, tippretendix ikollok ferħ dejjem, ma trid tkun ferħan fil-ħajja. Sakemm hu possibbli? Mena ħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha b'ruħek kollha, moħħok kollu bil-qawwa tiegħek kollha. U ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Tant ta' importanza din il-mulej li jaqgħadhom flimkien u x'hekk. Li l-aħħar parti tagħha, ħobb lil għajrek bħalek innifsek, Ġesu jiġi mument fil-ħajja pubblika tiegħu li tellaħa terġa' ola. X'in jgħidilna ħobbu lil xulxejn bħalma ħabbejtkom jien. U kif ħabna hu? Li sar l-uniku mudell ta' mħabba vera s-salib. Ġesu qed jgħidilna l-imħabba xi tfisser. L-imħabba jfisser tagħti lilek innifsek ta'. Tpoġġi l-interessi egoistiċi tiegħek fil-ġenb biex tħobb il-ħadd ieħor, biex tgħin lil-ħadd ieħor. Eżiskuti, dak ifisser il-Vanġelu tal-lum. U l-kittieb għad li mar jistaqsi lil Ġesu u x'hekk wieħed mill-kittieba resel Ġesu staqsih. Fehm li Ġesu kellu raġun. U qallu mulej kemm qed tgħid sewwa qallu dan kollu huwa ħafna iktar importanti mis-sagrifiċċji, is-sagrifiċċji tal-ħruq li kienu joffru fit-tempju. U x'hekk. Allura x'irid jgħidilna l-mulej b'dan kollu llum eżiskuti? Jekk aħna bnedmin għaqlejn, jekk aħna bnedmin li nħobbu ta' bil-ħaq lilna nfusna għandna naraw x'hemm fl-ewwel post f'ħajjitna. X'inhi l-iktar ħaġa importanti għalija fil-ħajja? Min huwa Alla tiegħi? Ma nkunux pronti jekk inwiġbu għax tgħallimna, mhux Alla tiegħi, mhux Ġesu Alla tiegħi. Għax kultant ngħidu hekk b'fomna, imma bħajjitna fil-verità ma nurux hekk. Fl-ewwel post xi drabi jkun hemm xi ħadd ieħor jew xi ħaġa oħra jew il-mobile jew ma nafx xiex u x'hekk. U Alla jkun forsi t-tieni jew it-tielet jew ir-rabba post jew min jaf fejn. U allura ma jkunx Alla tiegħi ta' għax Alla tiegħi huwa dak li jiġi l-ewwel post f'ħajti. Ovvja hu. Ejjew nitolbuh bil-qalb il-mulej illum. L-ewwel nett jurina ta' bil-ħaq x'hemm fl-ewwel post f'ħajjitna. Biex jekk aħna qegħdin naduraw Alla fals. Alla li flek iħobbna ifittex l-interessi tiegħu għax Alla fals hekk jagħmel. Eżiskuti. Nindunaw li qegħdin niżbaljaw u fl-ewwel post f'ħajjitna npoġġu dan li qed jgħidilna hu. L-imħabba tagħna lejn Alla u l-imħabba tagħna lejn xulxejn.
Għax hekk biss il-ħajja tagħna ta' bnedmejn u ta' nsara tagħmel sens. Jekk infittxu il-ferħ, is-sodisfazzjon ta' ħajjitna fl-affarijiet tad-dinja, nispiċċaw jiġi mument u f'idejna u f'qalbna insibu vojt. Vojt biss, eżisħuti. Nitolbuk għalhekk mulej illum, enna ħallita bil-ħaq dan il-kmandament il-kbejjer isib postu f'ħajjitna fl-ewwel post u l-imħabba tiegħek u lejnarna issir l-iktar ħaġa importanti għalina. Kjoġobkom mu bil-wieqfa. Ħuti biex nidħlu fis-saltna ta' smewwiet rridu narfu kif Alla iħobbna fibnu u nħobbu kif iħobbna Kristu. Inresqu qudiem il-mulej dawn it-talbit tagħna u nitolbu mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek flimkien. Kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek għall-imam din kollha sabiex ixandru lil Kristu l-Evanġelju tiegħu bil-ħajja tagħhom nisranija nitolbu mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Għal bnedmejn li għalkemm għadhom ma rċevewx it-tħabbira tal-Vanġelu jgħixu l-imħabba tal-proxmu sabiex jaslu għal verità sħiħa nitolbu mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek għal miż-żewġin insara sabiex jisaħħu l-għaqda tagħhom permezz tat-talb, id-dialogu bejniethom, il-qawwa li jaħfru u jitolbu maħfra li xulxejn li jingħataw kif ingħatajt int għalina mulej nitolbu mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Għalina sabiex il-fidi tagħna ma taħrabx il-problemi tal-ħajja ta' kuljum u permezz tagħna Alla jwieġeb għal krejb tal-imsejknejn nitolbu mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Bħal dejjem eżisħuti ma ninsew qatt lil ħutna l-anzjani, il-morda, l-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli fil-missjoni diffiċli ma tant importanti li għandhom f'idejhom. Nitolbu għal dawk li jitolbu għalina u għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna u għal dawk il-ħafna ħutna anke immigranti li jissieħbu magħna f'dil quddiesa permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Ħanieqfu ftit momenti fiskiet u b'fidi kbira nafdaw f'idejn Umna Marija it-talba tagħna ħatret saqaj quddiem Ġesu bina. U Alla, bil-kmandamenti tiegħek inti ġġedded fina s-sura li tajtna fuq ix-xbija tiegħek ilqa' nitolbuk dawn it-talbiet tagħna u għamel bis-sagrifiċċju li sejrin noffrulek naqilgħu minn għandek id-don tal-imħabba bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u nbit ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Ilqana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek naddafni mulej minn żuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Kollna tama fit-tjubitek mulej nersqu lejk bl-offerti tagħna u nqeduhom fuq l-altar imqaddes. Għamel li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misterji li bihom naqduk bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżru ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna
li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, f'idi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek blajda għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Għaddejs tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbuk li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mo speċjali llum qegħdin nitolbu għar ruħ Ġina Xkembri. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Norbertu, il-festa tiegħu llum, u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek
għatija stimula li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. U bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf Mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem Amen. Dem ta' Kristu. Nejdulu grazzi bil-qalb l-Mulej Żesħutej għal din l-Ewkaristija nqumu bil-wieqfa u bil-qalb nejdu grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, nitolbu.
Mexxina mulej bl-Ispiritu Qaddis tiegħek int li titmana bil-ġisem u d-dem ta' ibnek u għamil li aħna nistqarruk u nfaħruk mhux bil-fom u l-kliem biss iżda bl-emejl u tas-sew biex jistħoqilna nidhru fis-saltna tas-sema bi Kristu Siedna. Jien ngħidu flimkien bil-qalb 3 Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem li l-ġisem Tomna Marija dam fil-qabar. Ma ninsewx iż-żħut għada hija s-solennità tal-qalb imqazza ta' Ġesu u jum ta' talb speċjali għal qdussija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi u tal-missjonarji ħanejdu hekk u x'hekk. Allura nitolbu bil-qalb biex inmulej jaqaddes dejjem aktar lis-saċerdoti tagħna. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallit id-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.